F'intervent matul il-5 summit dwar il-Krimea li tlaqqa fil-Kwartieri Ġenerali tan-Nazzjonijiet Magħquda fin-New York, il-Prim Ministru Robert Abela tenna l-appoġġ Malti għas-sovranità u indipendenza Ukrena. Dr. Abela qal li 11-il sena mill-invażjoni, ir-Russja qed tkompli tikser it-trattati tan-Nazzjonijiet Magħquda. Qal ir-ritorn ta' dan it-territorju mhux biss huwa essenzjali għall-Ukrajna iżda anke għall-paċi. Fil-waqt li wera solidarjetà mal-Ukreni li qed jgħixu taħt l-okkupazzjoni Russa f'territorji varji, huwa kkundanna dak li sejjaħ l-attentat Russu sabiex titħassar għal kollox l-identità tagħhom, fosthom bl-impożizzjoni ta' ċittadinanza Russa. Semma wkoll il-projbizzjoni tal-ilsin Ukren u l-intimidazzjoni intenzjonata sabiex tbiddel għal kollox id-demografika u t-tessut kulturali ta' din il-peninsula. Qal ir-ritorn ta' dan it-territorju lill-Ukreni mhux negozjabbli u appella lir Russja sabiex mod immedjat twaqqaf din l-okkupazzjoni fil-Krimea, Donetsk, Luhansk u Kherson fost oħrajn. Fisem Malta li bħalissa għandha l-Presidenza tal-Kunsill tal-Ewropa, Dr. Abela enfasizza l-impenn tal-Gvern Malti sabiex bl-isforzi tiegħu jipproteġi tfal innoċenti maqbuda f'din l-okkupazzjoni. Tenna is-sejħa sabiex dawn it-tfal jirritornaw lura fartom hekk kif mingħajr wisq għażla u bil-forza qed jiġu trasferiti. Fit-tmiem il-laqa, il-parteċipanti mill-ġdid ikkonfermaw l-impenn diplomatiku, legali u umanitarju sabiex titwaqqaf din l-okkupazzjoni illegali u fl-istess waqt sabiex jiżguraw kontabilta għal ksur tal-liġi internazzjonali, dan permezz tad-Dikjarazzjoni ta' New York. Is-summit kien ippresedut mill-President Ukren Volodymyr Zelensky li kellu ġimgħa pjuttost impenjattiva fin New York. L-erba' huwa indirizza 80 sessjoni tal-Assembleja Ġenerali tan-Nazzjonijiet Magħquda. Iżda forsi laqa illi spikkat mingħajr ma jneħħi il-mertu ta' dan l-intervent kienet dik illi kellu mal-President Amerikan Donald Trump illi propju xahar ilu iltaqa' mal-President Russu Vladimir Putin fl-Alaska. Wara din il-laqa Trump der illi qed ibiddel id-diska fuq ċertu dikjarazzjonijiet illi għamel matul dawn l-aħħar 8 xhur minn ġdid reġa' lura fl-Oval Office fosthom illi l-Ukrajna tista' terbaħ it-territorju kollu illi tilfet matul din il-gwerra. Iżda waqt li l-politiċi jagħmlu d-dikjarazzjonijiet tagħhom u d-delegati jieħdu l-minuti, l-attakki fil-vant tal-Ewropa issoktaw. Fosthom b'xita ta' drones illi saru l-ordni tal-ġurnata fil-battalji moderni. Liam Carter għal TVM News minn New York.